Il-qasam tal-impjigi kien sorpriża pożittiva u tkabbir ekonomiku kien iktar b'saħħtu milli mistenni dan jirriżulta minn rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Malta li jbassar riżultati tajbin għalġejjin insegu. It-tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ikbar milli mistenni u għalliġej mistenni jibqa' b'saħħtu. Dinja waħda mill-konklużjonijiet ewlenin tat-tbassir ekonomiku tar-rebbiegħa tal-Kummissjoni Ewropea. Taħt it-titlu Malta Economic Performance Remains Robust, l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea analizzaw l-oqsma tal-impjiegi, il-finanzi pubbliċi u l-inflazzjoni fost oħrajn. Il-konklużjonijiet kienu dejjem pożittivi. Fl-2014 it-tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ta' 3.5% bir-riżultat tal-aħħar kwart ilaħħaq l-4%. Skont il-Kummissjoni Ewropea dan huwa l-akbar tkabbir ekonomiku sa' mill-2010. Għal din is-sena tkabbir mistenni jibqa' b'saħħtu f'livell ta' 3.6%. It-tkabbir ekonomiku huwa riżultat ta' qatt ta' proġetti kbar tajt il-Kummissjoni Ewropea, fosthom dawk fil-kostruzzjoni u l-enerġija. Tinnota wkoll l-użu aħjar ta' fondi Ewropej u l-konsum privat li qed ikun mejjun minn ottimiżmu fost il-konsumaturi. Dwar l-impjiegi l-Kummissjoni Ewropea tajt li fl-2014 dan kien settur li offra sorpriża pożittiva u tul din is-sena il-qatt mistenni kompli jonqos. Fil-waqt li n-nota titnaqqis fid-deficit tal-Gvern, il-Kummissjoni Ewropea notat ukoll kif il-Gvern mistenni jibqa' jikseb ir-riżultati f'dan il-qasam. Tiddeskrivi l-budget għal din is-sena bħala wieħed li ħares lejn il-konsolidazzjoni fiskali anki jekk għandu diversi miżuri soċjali. Dan kollu wassal biex il-Kummissjoni Ewropea tbassar li din is-sena id-deficit jinżel għal 1.8% tal-prodott domestiku gross. Il-proporzjon ta' dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross niżel għal 68% is-sena li għaddiet u mistenni kompli jinżel, tinnota l-Kummissjoni Ewropea. Ir-riżultati u tbassir pożittivi ta' Malta jitqablu tajjeb ħafna ma' dak li hemm imbassar għal pajjiżi oħra Ewropej. Tant li tkabbir maħsub għaż-żona euro u għan-nofs it-tkabbir li irreġistrat u mistenni għad kompli tirreġistra Malta. U brabta ma' rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Malta, magħna l-lejla għandna lill-Ministru Edward Scicluna, l-Ministru tal-Finanzi, fejn flimkien miegħu se nitkellmu propju dwar dawn ir-riżultati pożittivi u anki d-bassir tajjeb għal ġejjieni. Forsi tgħidilna x'inhu huma l-elementi ewlenin mill-ħidma tal-Gvern li qed waslu propju għal dan is-suċċess kollu. Jiena f'kelma waħda l-investiment. Investiment, investiment. Għaliex l-investiment huwa jkabbar il-potenzjal tal-ekonomija. Isa magna li ż-żidilha ċilindraġġ. Isu Malta qiegħda kull sena tkabbar il-potenzjal ta' din il-magna biex ikollok iktar tkabbir. Dan huma miljuni u miljuni ta' investimenti minn barranin u anka minn Maltin illi jżidu ma' din il-potenzjal ħalli mbagħad jikkrew ix-xogħol u jkomplu tkabbir ekonomiku. Ovvjament dan kollu jikkontribwixxi anki bl-ottimiżmu kemm tal-familji Maltin u anki ta' l-investituri kif qed tgħid inti. Nista' ngħid ukoll l-ottimiżmu dar riżultat jirrifletti l-ottimiżmu u issa l-ottimiżmu jiddependi minn fatturi oħrajn. Ġifieri dak li huma familji jiddependu miċ-ċertezza minn gvern u Prim Ministru tiegħu illi dak li wieħed iwettqu, dak huwa importanti ħafna. Għandek ukoll il-fatt ta' prezzijiet moderati, il-fatt li waqgħu t-tariffi komplew jgħinu f'dak l-ottimiżmu, u mbagħad għandek ukoll opportunità xogħol. Ġifieri meta inti mhux bil-paroli biss imma bil-fatti it-iżid 6,000 impjieg full-time, għax mbagħad hemm ukoll eluf part-time, da jżid id-dħul u allura wkoll l-ottimiżmu. Issa għall-investituri jien ngħidlek l-ottimiżmu saqsihom. Jiġifieri saqsi l-Barts Hospital għaliex sa jiġmorru għawdex. Saqsi l-Johnson & Johnson għaliex sa jmorru fi Smart City u jibnu sptar sħiħ. Saqsi dal-għodu kont gmuri ħafna nkun preżenti f'Kastilja, il-Sadin Group 115 miljun għaliex sa investuhom f'Malta. U għalunna hemm lista twila illi huma rridu jiċċekkjaw waħda waħda. Ġifieri raw ħafna pajjiżi u Malta kienet l-unika pajjiż illi iċċekkjat very good kull lista li kellhom, kull bullet li kellhom
u semmietum fil-future, lingwa, il-fat, il-gvern, l-istabilita tal-pajis, ekonomija, etc. Ovvjament dan kollu jwassal fil-possibilita li anki pajisna joħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv li kien anki daħħal il-gvern nazzjonalista, kien daħħal il-pajisna fih. Naħseb illum nistgħu ngħidu li qegħdin iktar pass biss il-bot minn dik id-deċiżjoni, ma nistax naħodha jiena, taħodha l-Kummissjoni, però skont it-tbassir u hawnhekk fuq paġna tnejn tara li t-tbassir tad-deficit sa jkompli jinżel kull sena u d-dejn miegħu. Dan huwa prova illi l-Kummissjoni bbażat fuq dan riżultat għandha toħroġna minn din proċedura li sfortunatament. Daħħalna ħadd ieħor però gburin il-gvern irnexxielu u nisperaw li jirnexxielu joħroġna minnha. Tant ħila b'viżjoni pajjiżna qed jimxi l quddim bil-provi. Waħda ġib il-oħra, jiġifieri l-istabbilità finanzjarja u fiskali tejn u koll biex iġib l-investiment. Ministru, nirringrazzjak tal-li kont magħna għal dan il-bulettin.